Iċ-ċifra li ħaqna l-lejla grazzi għal kulħadd hija ta' 581,660. Grazzi kbira. Kważi 582,000 euro nġabru minant il-poplu waqt il-maratona l-aħħar pass, bris l-organizzazzjonijiet Hospice Malta. Il-maratona xandret fit tmiem il-ġimgħa fost oħrajn fuq l-istazzjon 1 bejn il-11 ta' filgħodu u l-11 ta' filgħaxija tal-ħadd. Dawn il-fondi se jkunu qed jintużaw biex jitlesta l-proġett tar-residenza St. Michael Hospice f'Santa Venera. Maratona simili bl-istess an kienet ittellat is-sena li għaddiet fejn kienet inġabret is-somma ta' aktar minn 460,000 euro, waqt li fl-2021 il-Gvern Malti ipprovda s-somma ta' 8 miljun euro għal dan il-proġett deskritt nazzjonali. Hospice Malta li jaqda mhux governattiva tipprovdi kura paljattiva lil pazjenti kollha li jkollhom bżonna. Minn barra hekk tipprovdi tagħlim lil professjonisti biex ikunu jistgħu jassistu aħjar. Aktar minn 1400 pazjent kull sena jingħataw l-għajnuna mill-Hospice Malta mingħajr ħlas. Issa St. Michael Hospice se tkun l-ewwel residenza għal kura paljattiva f'Malta u mistennija li tiftaħ il-bibien tagħha fil-ġimgħat li ġejjin. Hospice Malta tassisti pazjenti li jkunu qed isofru minn diversi mart u kundizzjonijiet fosthom il-kanċer, l-ALS, kundizzjonijiet respiratorji, tal-qalb, tal-kliwi jew tal-fwied, kif ukoll kundizzjonijiet oħrajn. Dawk li jixtiequ jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom jistgħu jagħmlu dan fuq is-sit ta' Hospice Malta. Il-Chairperson ta' Hospice Malta Bernardet Bonnici Kind irringrazzjat lill-poplu Malti tal-ġenerożità tiegħu fit tmiem il-ġimgħa.